Rappresentanza b'saħħitha tan-nisa fil-Parlament għandu jkun il-pass limiss ta' stat indipendenti li għandu jassigura li l-poplu kollu huwa rappreżentat b'mod xieraq fl-istituzzjoni tal-pajjiż. Dan qalitu nisa Laburisti li f'istqarrija spjegat li mill-1947 sal-lum ir-rappreżentanza tan-nisa fil-Parlament qatt ma qabżet l-10 fil-mija. Saħansitra l-percentaġġ tal-aħħar tliet elezzjonijiet ġenerali kien inqas minn dak tal-ewwel elezzjoni tal-Millennju ġdid. F'dan is-sens ftit kien hemm ċaqliq minn 70 sena ilu meta l-mara vvuta tal-ewwel darba. Fil-fatt l-akbar numru ta' nisa eletti fl-ewwel għad kien bis-8. Saħansitra riċerki tal-Kummissjoni Ewropea u l-OSCE ipoġġu lil pajjiżna isfel nett tal-istidwar ir-rappreżentanza femminili. Iż-żewġ istituzzjonijiet jitkellmu fuq il-ħtieġa ta' miżuri li jassiguraw is-sejm il-parteċipazzjoni u rappreżentanza tan-nisa f'kull livell. Quddiem din ir-realtà nisa Laburisti ħeġġet lill-Gvern biex jissokta bil-pjan tiegħu biex jiġi indirizzat dan in-nuqqas. Fil-fatt, innutat b'sodisfazzjoni d-diskors tal-Prim-Ministru Joseph Muscat f'attività politika l-ħadd li għadda, fejn qal il-mistoqsija għandha tkun kif ser niblu u mhux jekk hux ser niblu. Nisa Laburisti qalet ukoll li ma tistax ma tinnutax il-mod kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien D'Elia tkellem fl-aħħar jiem dwar is-sehem tan-nisa fil-politika, fejn diskorsu juri li ma fehmx u ma jirrispettax il-mandat għall-bidla li tal-poplu fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Dan meta wera li hu jemmen li m'hemm bżonn l-inizjattivi tal-Partit Laburista u l-Gvern biex jiżdiedu iktar nisa fil-politika u njora r-realtà li ħafna ilhom jitkellmu dwarha. L-inizjattivi tal-Partit Laburista u l-Gvern f'dan il-qasam mhumiex konvenjenza politika, kif sejħilhom Delija. Iżda huma bżonn li qabel miegħu il-poplu meta f'Ġunju li għadda reġgħażel il-Moviment tal-Bidla. Bidla li fi kliem in-nisa Laburisti ser issir mill-uniku moviment politiku maqgħud f'pajjiżna.